Miexi ġmielu ix-xogħol fuq il-proġett ta' residenza għal persuni b'diżabilità fejn ikunu jistgħu jingħataw servizzi professjonali b'investiment ta' 1.4 miljun euro. Dawn is-servizzi se jkunu offruti f'binja ġdida f'Ħall Kirkop fejn kif spjega l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Scicluna se jiġi offrut servizz ta' rispajt skont il-Pjan Nazzjonali tal-Inklużjoni Soċjali iżda mhux biss. Servizz transitorju fej persuna b'diżabilità ħajkollha ċans titgħallem tgħix iżjed indipendenti biex eventwalment tmur tgħix fil-komunità fej hija mdorrija tgħix hi. Dan huwa proġett li se jinħadem ukoll l-opera tiegħu ma' għaqda non-governattiva flimkien mal-Aġenzija Support. Il-Ministru responsabbli mill-inklużjoni u l-volontarjat Giulia Farrugia spjegat iż-żewġ miri li mistennija jintlaħqu permezz ta' dan il-proġett. Dan il-proġett jiffoka fuq żewġ miri importanti li bħala pajjiż verament għandna bżonnhom. L-għajxien indipendenti għal persuni b'diżabilità kif ukoll is-servizz ta' respite li tant għandhom bżonn il-persuni b'diżabilità. Dan il-proġett f'Ħall Kirkop jilħaq dawn iż-żewġ għanijiet u l-ħsieb tal-Gvern huwa li l-Aġenzija Support tkun tista' tiftaħ uffiċjalment dan il-proġett fit-tieni kwart tas-sena d-dieħla.